Merħba tfal, nilqakom għal rokna oħra tal-programm tagħna Għid l-Istorja mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Illum tfal għandi ħrafa minn ta' Esopu. Ħrafa b'talima li jema bħala. Mela ħin l-istorja tfal. Tħarsu u tisimgħu. Prosit. Mela darba waħda kien hemm volpi. Dan il-volpi kellu ħafna ġuħ. Kien ilu bajnejh fuq id-dwili tal-eneb. Kien hemm manqut eneb fuq dilja li kella zokk oli u uħxon u kien jidher b'saħħtu ħafna. Dejjem kien jgħid, dak l-anqut inniżlu, dak l-anqut inniżlu, dejjem itiem. Bħal donnu dak il-meraq li kien f'dak l-eneb koħxon kien qiegħed itemu. Darba waħda qal, illum il-ġurnata, illum inġibu dak l-anqut. Ħares leħ, kien għadu bil-qiegħda, ta' is-salt, imma ma laħaqx. L-anqut kien ferm floli. Poġġa bil-qiegħda, bil-paċenzja kollha. U reġa' prova għat-tieni darba. Ups, tas-salt! Imma reġa' ma laħqux. Iddeċida illi joħda bil-ġirja. Mar ftit il-bot, ġera ġirja u kif wasal taħt l-anqut tal-eneb prova jaqbes biex jaqlaw minn mad-dilja. Iżda għal xejn ma laħqux. Ajja, ħassis ħana, beda jonfuħ bil-sinu barra. Reġa' prova tal-aħħar. Ħada iktar bil-ġirja, mar ferm iktar il-bot. Ġera u tas-salt għal ftit. Iżda ftit u mhux ftit, dak l-anqut ma setax jilħqu. Għata qalbu tas-sew. Imma ta' volpi li kien ma qalx illi qata qalbu. Qal, u wara jien nitmasħan niprova naqbad u naqta dak l-eneb minn hemm fuq. Laqqas ħaq isħana li qiegħed inħoss. Saħħti ħlejta. Min jaf kemmu qares. Ara jien ukoll kemm jien baħnan għal koċċeneb qares. Imma tgħid vera kien qares dak l-eneb. Dik it-talima tfal. Meta xi ħaġa ma nkunux nistgħu inġibuha, ma nkunux nistgħu naħduha. Forsi ma nippruvawx biżżejjed biex inġibuha ngħidu kemm qarsa dik mhix tajba ħallija. Ma tkun qarsa xejn tfal, tkun ħelwa daqs il-manna. Imma dik it-talima ta' Esopu. Allum inħallikom hawn tfal. Nerġa' nintaqa' magħkom bi ħrafa oħra minn ta' Esopu. Saħħieta l'issa.